L-Għaqda Repubblika mmexxija minħu deputat nazzjonalista u l-keliem għall-Ġustizzja tal-Partit Nazzjonalista Carola Aquilina ħarġet tattakka lil Prim Ministru Robert Abela. Dan għamlitu wara li tkellem fuq il-qasam tal-ġustizzja. Fi stqarrija li ħarġet l-Għaqda li fiha hemm jimmilitaw individwi mill-fazzjoni estrema tal-Partit Nazzjonalista ġie kritikat diskors tal-Prim Ministru fejn kien ċar li l-qorti wkoll trid tibgħat messaġġ favur is-soċjetà. Ħarġet stqarrija wkoll il-Kamra tal-Avukati. Skont il-Kamra tal-Avukati l-qorti m'għandha l-ebda manzjoni li tgħaddi messaġġi lil xi ħadd. Anke jekk il-Prim Ministru rimarka li l-qrati għandhom jirriflettu quddiem ċertu aġir li jkun sar. Il-Prim Ministru kien żied isostni li mhuwiex aċċettabbli li anke quddiem xogħol tajjeb mill-Pulizija jkollok sentenzi tal-qrati li huma ħfief wisq quddiem il-gravità tal-każijiet. Il-ħadd filgħodu f'Birkirkara l-Prim Ministru kompla jisħaq fuq dan l-argument illi jibgħat messaġġ ċar favur ambjent soċjali tranquill f'pajjiżna. Attakkawna f'dal aħħar jiem għaliex semmejt, u se nerġa' nsemmi għallum, għaliex dak li konvint minnu ma niddejjaqx ngħidu, attakkawna għaliex qed illi l-qrati tagħna meta jagħtu il-pieni tagħhom, meta jagħtu s-sentenzi tagħhom, wasal il-mument illi jirrevedu jaħsbu mill-ġdid dwar il-policy li biha jgħaddu għas-sentenzi. Jiġifieri xorta ta' pjena jagħtu mid-diversi li jistgħu jagħtu bil-liġijiet li għandna tal-lum, meta isibu xi ħadd ħati ta' reat partikolari. U dan il-messaġġ għaliex konvint u nemmen illi l-qrati tagħna rridu jibagħtu messaġġ ċar favur is-soċjetà tagħna, messaġġ ċar favur iż-żamma tal-ordni u favur iż-żamma tas-sigurtà ġewwa pajjiżna.